Jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għal maratona tas-sitting volleyball li se ssir fid-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi bħala part integrali minn din l-inizjattiva tant importanti li ssir kull sena f'din id-dar. Il-maratona se ssir bejn it-30 ta' Ġunju sa 2 ta' Lulju bejn it-8 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl. Net News tkellem ma' rappreżentant tal-Paravolleyball Malta Nello Kalleja dwar din l-attività tas-sitting volleyball. Volleyball huwa bħal volleyball però milgħu bil-qeda mal-art. Se jkollna side event waqt il-maratona tal-volleyball, ovvjament minħabba li ntlab bil-qeda mal-art ħankunu nistgħu nilagħbuh biss filgħaxija bejn 8 u nofs il-lejl, il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd li ġejjin. L-idea tagħna huwa li ninkoraġġixxu lill-atleti Maltin, pubbliku in ġenerali, nies b'diżabilità, nies mingħajr diżabilità jiġu hawnhekk. Aħna hawnhekk għandna tim ta' 5-6 atleti Sloveni, hemm minnhom b'diżabilità u minnhom mingħajr diżabilità. U l-idea tagħna huwa li speċi ta' ninkoraġġixxu lin-nies li forsi qatt ma raw sport tal-persuni b'diżabilità li jiġu hawnhekk jesperjenzaw jilagħbuh f'idejhom. It-tieni għan tagħna huwa li nħeġġu nies Maltin li għandhom diżabilità u forsi qatt ma resqu lejn l-isport biex jagħmlu dan l-effort u jersqu lejn l-isport għaliex aħna nħossu, issa jina qed nitkellem f'ħafna livelli kemm bħala Paravolli Malta, kemm naqra involut fil-Malta Paralympic Committee, aħna nħossu li hawn ħafna Maltin li għandhom diżabilità u li jistgħu jagħmlu sport li qegħdin joqogħdu naqra lura. U jaħasra nixtiequ li vera joħorġu hekk mid-dar u jinkoraġġixxu nies oħrajn u jsibu sport li mikun. Illum hawn pratikament kważi kull sport jista' jintlab, jiġifieri dak huwa l-naħseb prinċipali ta' din l-attività li nagħmlu fil-weekend. L-organizzaturi ħeġġew lil kulħadd sabiex jattendi il-maratona kemm biex isegwi kif ukoll biex jipparteċipa f'dan l-isport tas-sitting volleyball, speċjalment jekk qatt ma pruvahu qabel.